Lila Kokolu l-Ludjenza kolla u t-telespettaturi li għadin is-saguna u s-sanat tajba li kolħat. Ekku, xat kant għanna sabija? Ma ninsaqat. Ma ninsaqat. Proset, proset. Nafa ġilda għajni għafu l-RTK. Mo speċjalikom Dorcas, enjoy. Biex jinnerġan u kull meta għandu najt li msejt il-qir intajtni il-kuraġġ napprezza jissabir kemm darba bżajt il-marħarsa ta' għajnej issa ħalili ta' stajt nistrir u tballej u ma ninsaqat intentni Irrit nara fissabih Ali shindar